Preżentament fit-taqsima tal-kura intensiva tat trabi fih dan l-isptar Mater Dei hemm kriżi, konfermata wkoll mill-Ministru Joe Etienne Bela nnifsu. Dan kif għal dawn l-aħħar 4 ijiem trabi prematuri li jitwildu qabel iż-żmien mhux qed jingħataw it-TPN, nutrient fundamentali li jingħata minflok in-nutrijenti li supposti trabi jieħdu f'ġuflhom. Impjegati fl-Isptar Mater Dei ilhom jiem li tkellmu ma' Net News u saħħu li f'din it-taqsima fejn preżentament hemm madwar 35 tarbija, it-TPN jinsab out of stock. Bl-istaff saħansitra jħeġġeġ lill-ġenituri jresqu l-ilmenti tagħhom għal customer care biex joħolqu aktar pressjoni sabiex din il-kriżi tissolva. L-infermieri u t-tobba li tkellmu ma' Net News spjegaw li ilhom jisqu fuq din il-problema ġimgħat sħaħ iwissuhom li kienu se jinqabdu mingħajr it-TPN. U mifhum illi biex jillapazzaw fis-sala inġib drip li huwa magħmul minn salts u nutrijenti biex jippruvaw jagħmlu tajjeb minflok it-TPN. Intant, il-Ministru tas-Saħħa Joe Etienne Bela tkellem fuq Facebook fejn reaġixxa r-rimarki li għadda x-Shadow Minister Adrian Delija fejn saħaq illi hu kien marra fit-30 ta' Settembru illi t-TPN kien wasal biex jiskadi, ċoe meta dan effettivament kien skada. Madankollu dan ma huwa minnu xejn kif sansitra Net News stess kien staqsa lil Bela dwar l-iskarsezza tat-TPN tul ix-xahar ta' wissu bil-Ministru ta' iż-żmien għalilna illi ma kien hemm ebda problema. Qed tissemmi drips tal-ikel nimmaġina qed tissemmi total parental nutrition, nista' nassigurak li is-supplies ta' total parental nutrition fl-Isptar Mater Dei qegħdin hemm. Minflok, issa il-Ministru qiegħed jixħed ir-responsabbiltà kollha kemm hi fuq il-kuntrattur u d-distributur u sostna illi dawn għamlu ordnijiet żbaljati li waslu biex din is-sustanza skarsat. U fil-waqt li konferma li hemm urġenza kbira, sissa għadu ma wieġeb ebda domanda li saritlu permezz ta' email minn Net News it-tlieta filgħodu. Fost oħrajn staqsejna jekkux minnu li t-tobba u infermieri ilhom ġimgħat sħaħ iwissu dwar il-kwistjoni tat-TPN. Jekkux veru illi tarbija prematura ma tistax toqgħod aktar minn 3 ijiem mingħajr dawn in-nutrijenti, staqsejna liema ingredient bi preċiż jinsab out of stock kemm fadal biex kollox jiġi għan normalità u staqsejna dwar aktar mediċini out of stock. Fost oħrajn dawk għall-kundizzjoni tal-Parkinson's. Madankollu sissa għadna mingħajr risposti.